Wara sigħat ta' azzjoni industrijali ordnata mill-Unjoni tal-Cabin Crew kontra l-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta, intlaħaq ftehim bejn iż-żewġ partijiet. B'kollox, l-azzjoni damet madwar 6 sigħat u 4 titjiriet kienu affettwati b'dewmien ta' madwar siegħa. Iktar kmieni matul il-jum uffiċjali tal-Air Malta qalu li saru jafu bl-azzjoni industrijali minn rapport fuq ġurnal lokali u dan fil-ħin fejn kienet għaddejja laqgħa bejn l-Unjoni u l-kumpanija. L-Air Malta esprimiet diżappunt għal dan l-aġir li seta' kellu impatt negattiv ferm fuq il-klijenti u l-qagħda finanzjarja tal-kumpanija. L-Aġent Kap Eżekuttiv tal-Air Malta Joseph Gallia qal li l-Air Malta u l-Unjoni tal-Cabin Crew ilhom mit-22 ta' frar jiddiskutu tilwima mill-ħaddiema dwar klawżola partikolari fil-ftehim kollettiv. Madankollu ma kellhom ebda twissija dwar azzjoni industrijali li saret tul il-jum tal-ġimgħa. B'kollox l-azzjoni damet madwar 6 sigħat u d-diskussjoni bejn iż-żewġ partijiet kienet kostanti. L-Air Malta esprimiet sodisfazzjon għal ftehim li ntlaħaq u faħret l-intervent tal-Unjoni waqt l-azzjoni stess fejn titjira partikolari li kellha fuqha passiġġier b'emerġenza medika telqet fil-ħin. Intant f'każ separat l-Air Malta neħħit ukoll sospensjoni li imponiet fuq il-ħaddiema brabta ma' filmat li tella fuq l-internet ta' ħaddiem jippreżenta kejk lil passiġġier fl-okkażjoni ta' eluq sninu. Is-suspett kien li dan il-filmat wera ksur ta' regoli u nuqqas ta' professjonaliżmu waqt il-ħin tax-xogħol. Madankollu l-Air Malta eventwalment ammettit li ma kien hemm ebda teddida s-sigurtà tal-passiġġieri waqt li kienet jinġibet il-filmat u li dan sar biex iferraħ passiġġier feluq sninu u mingħajr intenzjoni ħażina.